Rebħa oħra għal Malta. Kif il-qorti reġettat raġun lil Partit Nazzjonalista konfermat l sbilanċ li hemm fix-xandir pubbliku. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino wara li tnejn filgħodu l-Qorti tal-Appell ikkonfermat li l-PBS wettaq sbilanċ fil-waqt li l-Awtorità tax-Xandir ma ħaditx azzjoni bil-konsegwenza li ġew ordnati mill-Qorti sabiex ħallsu lill-Partit Nazzjonalista 5,000 euro kull wieħed f'danni. Dan ifisser li l-Qorti Kostituzzjonali preseduta bil-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul mhux biss ikkonfermat sentenza tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li kienet laqat talba tal-Partit Nazzjonalista u ddikjarat li l-Awtorità tax-Xandir naqset milli tassikura li tinżamm imparzjalità dwar ħwejjeġ ta' kontroversja politika, imma żiedet il-ħlas ta' danni minn 1,500 euro għal 5,000 euro kull wieħed. Kienet ikkonfermata wkoll li l-Awtorità tax-Xandir ma ġixxietx bħeffa meta x-Xandir Nazzjonali għal żmien konsiderevoli naqas li jobdi l-ordni tiegħu fil-każ tax-Xandira dwar il-flyover tal-Marsa. Net News ħa l-ewwel reazzjoni ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fejn flimkien mad deputati nazzjonalisti David Agius u Graham Bencini u mal-avukati Francis Zamid Dimek u Paul Borch Olivier saħaq illi l-qorti sabet illi drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista ġew miksura. Dalgħodu il-Rati ta' Malta reġgħu taw raġun il-Partit Nazzjonalista jikkonfermaw għal darba oħra wkoll iż-bilanċ fix-xandir pubbliku jew dak li hu suppost xandir pubbliku fejn sabet li kemm l-Awtorità tax-Xandir kif ukoll ix-xandir pubbliku kissru d-drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista fejn qatt ppruvaw jiċċensuraw il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista u allura waqfu l-poplu billi jisma' il-messaġġ tal-partit u allura ikkonferma l-darba oħra li l-PBS irrenda ruħu bħala magna tal-propaganda ta' Roberta Bela. U insista li l-PBS rid jinnota wkoll li qed jirrappreżenta l-poplu kollu u mhux lil Roberta Bela. Qed nistennew li l-PBS jieħu nota din is-sentenza u jsir verament xandir pubbliku fejn jirrappreżenta il-poplu u mhux il-Roberta Bela. L-ewwel qorti preseduta mill-imħallef Grazio Merċieqa kienet tat raġun lil Partit Nazzjonalista dwar l-iżbilanċ sfaċċat fix-xandir pubbliku billi naqas milli assigura li tiġi miżmuma imparzjalità xierqa dwar affarijiet ta' kontroversja politika billi sfida ordni tal-awtorità. PBS kien appella mis-sentenza. L-Awtorità tax-Xandir u l-PBS kienu ġew ordnati jħallsu 1,500 euro f'danni kull wieħed lill-Partit Nazzjonalista u li issa din telet għal 5,000 euro mill-appell kostituzzjonali wara li dik is-sentenza kienet ġiet appellata. Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll l-avukati Paul Borch Olivier u Francis Zamid Dimek irrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista fil-proċeduri. Għall-Awtorità tax-Xandir der il-professur Ian Refalo u għall-PBS deru l-avukati Edward Gatt u Mark Vassallo.